40 film se jkunu qed jintwerew għall-ewwel darba f'Malta waqt it-tielet edizzjoni tal-Valletta Film Festival. Dan se jkun organizzat bejn is-16 u l-25 ta' Ġunju fejn għall-ewwel darba ġnien Herbert Ganado se jinbidel f'ċinema fil-Beraħ. Fil-ġnien li jinsab taħt l-annex tal-Bank Ċentrali ta' Malta se jintwerew numru ta' films mill-Amerika Latina, il-Ġappun u l-Iżvezja. Madankollu, il-post prinċipali tal-festival se jibqa' Pjazza Teatru Rjal fejn se ssir iċ-ċerimonja tal-ftuħ u se jintwerew il-films kollha li se jikkompetu għall-unuri ta' dis-sena. Diversi films oħra waqt il-Valletta Film Festival se jintwerew fil-Beraħ ta' Pjazza San George u fil-Magħluq bħal fit-Spazju Kreattiv u l-Embassy Cinemas. Fost il-mistiedna popolari hemm id-direttriċi Pollakka Agnieszka Holland li hija magħrufa għad-direzzjoni tal-episodji tas-sensiela House of Cards. Fil-passat hija kienet nominata wkoll għal diversi Academy Awards. Holland se tkun Malta għall-screening tal-film tagħha Spur. Għat-tielet edizzjoni tal-Valletta Film Festival, l-udjenzi se jesperjenzaw films bit-teknoloġija tar-realtà virtwali u anke jaraw numru ta' films osra maħduma apposta minn Film Grain Foundation bħala parti mill-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Dawn il-films osra li flimkien għandhom l-isem Ewropej se juru l-lewn ikkulurit tal-identità Maltija fil-kuntest Ewropew. It-tielet edizzjoni ta' dan il-festival se jibda bil-film Fortunata fis-16 ta' Ġunju, film ġdid tal-attur u direttur stabbilit Taljan Sergio Castellitto li ntwera l-ewwel darba fil-festival prestiġjuż ta' Cannes ix-xahar li għadda. Apparti hekk se jintwerew ukoll 7 feature films, 7 dokumentarji u 25 film qasir li se jkunu qed jikkompetu għat Triton Awards f'dawn il-kategoriji: l-aqwa film, l-aqwa direttur, l-aqwa screenplay, l-aqwa ċinematografija, l-aqwa attur u attriċi, l-aqwa dokumentarju u l-aqwa film qasir. Il-Valletta Film Festival se jinkludi wkoll numru ta' masterclasses bħal script presentation and film pitching. Din se titmexxa minn Didier Bouchard, direttur ta' Meditalent Script Writing Workshop, u Giovanni Robbiano mill-Film and TV School of the Academy of Performing Arts ta' Praga.